Malta se jkollha l-akbar tkabbir ekonomiku din is-sena u anke is-sena d-dieħla minn fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Dan skont l-aħħar tbassir tal-Kummissjoni Ewropea għax-xitwa fejn ħareġ li din is-sena Malta mistennija jkollha tkabbir ekonomiku ta' 4.6%. Hawnhekk ħareġ li tkabbir ekonomiku Malti jisboq sow il-medja tkabbir ekonomiku fil-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea b'dan tal-aħħar u ta' inqas mi 1%. Bekk id-differenza hija ta' 3.7%. F'dan it-tbassir l-esperti li ma jħarsu lej wiċħat tal-Kummissjoni Ewropea rrivedew il-fuq it-tkabbir ekonomiku ta' pajjiżna għal din is-sena mill-aħħar tbassir ekonomiku li sar fil-ħarifa. F'dan tal-aħħar it-tkabbir ekonomiku ta' pajjiżna kien imbassar għal 4% waqt li issa il-Kummissjoni qed tbassar li tkabbir ekonomiku se jkun ta' 4.6%. Il-Kummissjoni Ewropea qalet li rrevediet il-fuq it-tkabbir ekonomiku ta' pajjiżna minħabba l-esportazzjoni u l-konsum privat li mistenni jikber b'mod b'saħħtu. Il-Kummissjoni Ewropea qed tbassar li s-sena d-dieħla se żżomm l-istess ritmu bħal dak ta' din is-sena hekk kif huwa mbassar li tkabbir ekonomiku fl-2025 u mbassar li jkun ta' 4.3%. Fir-rapport tagħha il-Kummissjoni Ewropea innutat li tkabbir ekonomiku s-sena l-oħra kien wieħed b'saħħtu li qabeż is-6% u kien aqwa minn dak previst. Il-Kummissjoni Ewropea fir-rapport tagħha semmiet kif il-Gvern Malti żamm stabbli il-prezzijiet tal-enerġija u l-fuels u jinsabu fl-istess livell bħal dak ta' qabel il-pandemija. Dan hekk kif fost oħrajn din is-sena il-Gvern qed jinvesti madwar 350 miljun euro biex jilqa' il-piżijiet f'dan is-settur. Dan apparti li sar ftehim mal-importaturi u l-bejja biex iżommu stabbli il-prezzijiet ta' 400 prodott essenzjali tal-ikel. L-esperti tal-Kummissjoni Ewropea qalu wkoll li l-inflazzjoni se tkompli tonqos fis-sentejn li ġejjin waqt li kien hemm reviżjoni l-isfel hawnhekk meta mqabbel mal-aħħar tbassir ekonomiku tal-Kummissjoni Ewropea. Dwar din l-aħbar reaġixxa fuq il-medja soċjali il-Prim Ministru Robert Abela li spjega li waqt li l-Kummissjoni Ewropea rrevedit l-isfel il-prospetti ekonomiċi tal-pajjiż tal-Unjoni Ewropea bil-kontra ġara fuq pajjiżna. Dan hekk kif l-esperti indipendenti rrivedew il-fuq il-prospetti ekonomiċi ta' pajjiżna. Il-Prim Ministru Robert Abela sostna li d-deċiżjonijiet progressivi tal-Gvern immexxi minnu qed jagħmlu id-differenza fil-ħajja tal-Maltin u l-Awċin.